Ninni la tibkix iżjed, ninni Ġesu bambin. Xi darba kulħadd kanta dawn il-versi ta' wieħed mill-aktar innijiet popolari għal żmien il-milied. Ninni la tikbix iżjed inkitbet matul is-seklu l-ieħor mill-Ġiżwita Indrix Kembri. Din is-sena dan l-innu tal-milied jalaq 150 sena mill-ewwel darba li nkiteb u ndaq. Innu li jiddeskrivi sew dak li ġara fl-ar ta' Betlem. Ġesu bambin jibki fil-maxtura fil-ksieħ li kien hemm. Sa mill-bidu ta' twelid tiegħu Ġesu bambin għex il-faqar u d-batija. Minkejja kif jgħid l-innu kien twieled is-sit ta' kollox bin Alla il-Messija.